Matul il-jum tas-Sibt bdiet l-elezzjoni għall-eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Elezzjoni li bħal dik tal-kap nislet diversi reazzjonijiet negattivi wara li esponenti mill-fazzjoni ta' Adrian Delija għamlu ħillithom kollha sabiex Delija jikseb aktar appoġġ fil-partit. Kif kull ma jmur din qed tkompli tonqos. Din il-ġimgħa rajna kif Chris Said mar kontra il-kelma ta' Delija u ressaq mozzjoni fil-Parlament sabiex diversi persuni, inkluż Adrian Delija innifsu, jiġu investigati wara li kienet allegat fuqhom il-blogger Daphne Caruana Galizia. Azzjoni li ħafna iddeskrivewa bħala gambetta oħra lil kap il-ġdid li aktar kemm jgħaddi żmien aktar qed jitlef sninu fil-Partit Nazzjonalista. Taqbel ma' Said li mar kontra Delija bil-mozzjoni? Taqbel ma' Said li mar kontra Delija fil-mozzjoni? Le, ta' ma naqbilx. Aħna rridu niġibdu ħabel wieħed. Taqbel ma' Chris Said li mar kontra Delija? Żgolli le. Għaliex? Għax għadda mozzjoni fil-Parlament, Delija ma xtaqix? Żgolli ma nixtajjeb. Iktar qegħdin ikomplu jkissru il-partitu. Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone saħansitra qalilna li il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma kienx jaf x'kien fiha il-mozzjoni qabel ma rawha għall-ewwel darba f'laqgħa mal-grupp parlamentari. Il-mozzjoni ta' Chris Said tellaħħa fil-grupp parlamentari mingħajr ma tagħna dettali, issa naraw. Membru ieħor qal lil One News li minkejja li jaqbel mal-mozzjoni ta' Said xtaq li l-Partit Nazzjonalista investiga il-passat ta' Delija qabel ma dan laħaq kap. Insomma, jiena ma nsibx li hija ħażina. Taqbel Delija għandu jiġi investigat? Le, ma naqbix li għandu jiġi investigat. Għax daw affarijiet li kienu jafuhom qabel, insomma ma kellhom xi dubju fih ma tellawx. Intant kien hemm membri oħra li iddeċidew jużaw ir-retorika jew saħansitra ippruvaw jawġu il-fatti magħrufa sabiex jaħarbu mill-mistoqsija li saritilhom. Nista' jekk jogħġbok f'pajjiż demokratiku l-opinjoni tiegħi nżomma li biss. Jien ma nidħolx dal-affarijiet. Rajt aħna partit maqut li jtgħidu l-affarijiet ma nafx jien meta narbu biex u nitkellmu sura hemmhekk nistgħu nitkellmu. Il-pija mbilli tonnodu ngħidu daxxinijat. Mux xnija, ma' Emozzjoni. Emozzjoni. Ma nafx jien.